Fiċ-ċentru ta' Ċittadella f'Għawdex ġie inawgurat mudell tridimensjonali ta' din il-belt qadima fortifikata. Il-mudell li huwa l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu fil-Gżejjer Maltin jinsab fuq iċ-ċentru tal-viżitaturi u mal-ġnub tiegħu hemm iskrizzjonijiet li jinkludu informazzjoni bil-Malti, bl-Ingliż u bil-Braille. Il-verżjoni bil-Braille saret bl-appoġġ tal-Fondazzjoni għall-Aċċessibilità fit-Teknoloġija tal-Informatika u tal-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità. Kien il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri li inawgura l-mudell fil-preżenza fost l-oħrajn tad-Direttur għall-Wirt Kulturali John Xwiereb u l-Perit Matthew John Asa. Il-Perit Asa spjega li l-mudell tal-bronz inizjalment sar fil-plastik permezz ta' sken tridimensjonali preċedenti ta' Ċittadella li kien sar mill-Professur Xavier Formosa mill-Università ta' Malta. Il-modell artistiku tridimensjonali fil-plastik ta' madwar 160 cm² ġie stampat u ntbagħat lid-Domus Dei Fonderija Artistika f'Ruma biex isir fil-bronz. Eventualment meta mbagħad inħareġ il-mudell tal-bronz konna għamilna anke site visit, rajna il-mudell kif inhu, tajni hit textures li aħna xtaqna biex imbagħad eventwalment jiġi jingħata il-finish tiegħu u eventwalment meta wasal Malta tqiegħed postu. Il-Ministru Clint Camilleri qal li permezz ta' dan il-proġett qed ikompli jintwera li ċ-Ċittadella hija post storiku ħaj li qed jibqa' jevolvi u li jibqa' jagħti l-aqwa prodott lil dawk kollha li jżuru Għawdex. Qal ukoll li din l-inizjattiva li swiet 80,000 euro hija turija oħra tal-impenn tal-Gvern li tejjeb b'kull mod possibbli l-aċċessibilità fl-attrazzjonijiet kulturali. Aktar minn hekk ukoll dan ser jagħti mbagħad l-opportunità lil dawk kollha nieqsim mid-dawl sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikunu qegħdin jippikċerjaw kif inhi verament iċ-Ċittadella. Hemm ukoll l-iskrizzjoni bil-Braille